Ħafna huma dawk li dalgħodu żaru l-Belt Valletta uħud minnhom biex jibbenefikaw mill-iskont li ħafna mill-ħwienet qegħdin joffru u oħrajn biex ikomplu jgawdu il-vaganzi li l-festi tal-Milied ġabu magħhom. It-tama l daw kollha li dalgħodu daħlu l-belt tas-sejls hija li dan il-perjodu wara ħafna spejjeż fi żmien il-festi tal-Milied jgħinhom biex jiffrankaw xi ħaġa tal-flus. Jena niġru ġerja l-belt tal-aħħar. U ġejtu duru xi ftit il-ħwienet? Il-ħwienet ma tantx nidħlu ġa ħwienet illum tax kulħadd bis-sejl u konfużjoni sħiħa hawnhekk hawn. Ħafna sejl hawn bis-70, bil-50, bil-30 u. Ġifieri mhux joħorġu outstock milli jkun hemm fil-ħwienet normali. Normali, noqtlu l-ħin qegħdin. Pratikament sales u dawra bit-tfal. U x'taħseb mis-sales li hawn? Le, tajbin, sissa ovvjament għadna kemm bdejna. Tifhem ma jidher worth it. Minkejja dan oħrajn daħlu sal-Belt kapitali sempliċiment biex ikomplu jgawdu ftit dawn il-jiem tal-mistrieħ wara l-festi. Ġejna nduru naqa' sal-Belt, naraw naqaxaw. Tal-aħħar issa t-tiżjin allura jsek speċi ta' ġejt naqasaw. Qabel ma jitlu l-iskola jerġgħu. Fost dawk li tkellimna magħhom hemm uħud li ġabdew iżarmaw it-tiżjin tal-Milied fi djarhom u oħrajn li jażlu li jkomplu jiċċelebraw dawn il-jiem ta' vaganzi. Eżal majt ġaħe, eżal majt ġa. Dar minn għada, xillum ħriġ ta' xkiku diġa qiegħda nżarma, imma mbagħad minn għada nibda nżarma kollox. Peress li għandi tfal żgħar għadna le. Bdejt imma mhux kollox għax inżejjem ftit mhux ħażin. Nhar il-ħadd issa. Intant wara li għaddew il-festi l-ħajja daq terġa' lura rutina tas-soltu kemm għat-tfal li fil-bidu tal-ġimgħa d-dieħla jerġgħu lura l-bankijiet tal-iskola kif ukoll għal dawk li jirritornaw għax-xogħol. Eċitata u għax issa daqt l-eżamijiet u nibdew il-revision u hekk. Iktar biżi jew għax jkunu ġej l-eżamijiet u hekk u tkun daqsxejn iktar biżi bħala studju hekk. Għal daqstant bħalissa ħafna huma dawk li qed igawdu l-aħħar ftit ġranet ta' vaganzi tal-Milied li baqa' sabiex fi żmien ġimgħa kulħadd jerġa' lura għar-rutina tas-soltu.